Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li d-diskussjonijiet dwar il-pakkett finanzjarju ta' Malta għas-7 snin li jmiss għadhom fi stadju bikri ħafna. Dottor Muscat qal dan waqt li kienet jattendi għal summit informali tal-mexxejja tal-Unjoni Ewropea li matulu bdiet id-diskussjoni dwar il-pakkett finanzjarju tal-Fondi Ewropej fil-Baġit tal-Unjoni Ewropea għas-7 snin li jmissu li jibdew mill-2020. Dan huwa biss il-bidu net tal-proċess. Bħallum ma jkunx hemm deċiżjonijiet wieħed jkun qed jara fejn qegħdin b'wieħed u ieħor il-pajjiżi kollha. Illi ta' min ngħid kulħadd iżomm biex ngħidu hekk il-pożizzjoni kemm jista' jkun miegħu innifsu u ma jikxifx ħafna idejh u Malta tagħmel l-istess. Il-Prim Ministru qal li minkejja li r-regoli tal-Unjoni Ewropea jistabbilixxu li pajjiż membru jingħata l-aktar għajnuna meta jkollu l-aktar bżonn. U f'dawn l-aħħar snin pajjiżna mexa l quddiem permezz ta' tkabbir ekonomiku rekord. Huwa qal li xorta waħda jitpoġġew proposti l quddiem biex jagħmlu tajjeb għas-sitwazzjoni ta' Malta. Aħna imxejna ħafna l quddiem bħala pajjiż speċjalment fl-aħħar snin. Xorta ma mhux qegħdin naċċettaw l-argument. Nemmnu li hemm u għandna strateġija, għandna argumenti, għandna idejat li bdejna appoġġu il-qudiem illi ħajkunu qegħdin jagħmlu sens u nkunu nistgħu nissalvagwardjaw il-pożizzjoni tagħna bħala Malta. Mistoqsi dwar il-kritika ta' wħud illi Malta mhux tagħmel biżżejjed storbju rigward il-pakkett finanzjarju għas-7 snin li ġejjin. Il-Prim Ministru qal li mhux l-istorbju iżda l-istrateġija u r-riżultati li jgħoddu. Il-Prim Ministru spjega li bħalissa d-diskussjoni għadha fil-bidunet u l-pajjiżi kollha inkluż Malta jibdew jisimgħu u jesploraw argumenti inizjali. Dwar is-siġġijiet fil-Parlament Ewropew tar-Renju Unit li mistennija li jitbattlu la darba joħorġu mill-Unjoni Ewropea. Dottor Muscat qal li l-proposta tal-Parlament Ewropew dwar kif ser jitqasmu hija tajba. Dwar il-mod kif jiġi elett il-President tal-Kummissjoni Ewropea, il-Prim Ministru qal li l-pożizzjoni ta' Malta hija l-istess pożizzjoni bħal tal-Kunsill Ewropew, bil-persuna nominata tmur għal vot fil-Parlament Ewropew.